Aktar nies qed ikomplu jinvestu fl-enerġija alternattiva. Dan hekk kif il-budget ta' skema ta' sussidju fuq il-pannelli fotovoltaiċi imħabbra xarejn ilu biss diġà ħareġ kollu. Fil-fatt stmat li f'temp ta' ftit ġimgħat mijiet ta' konsumaturi resqu l-qudiem biex jibbenefikaw għal din l-iskema li mhux biss se tħalli iżjed flus fil-bwiet tan-nies iżda anki qed tiġġenera enerġija aktar nadifa. F'Ġunju ta' din is-sena il-Gvern ħabbar li alloka 5 miljun euro biex jgħin lil familji Maltin u Għawċin ikomplu jinvestu fl-enerġija alternattiva. Fi stqarrija r-regolatura s-servizzi ta' enerġija u ilma sostna li r-riżultat tal-budget allokat intuża kollu, il-Gvern għażel li flok item ħesrem l-iskema jestendija u alloka 2 miljun euro oħra. Kif tispjega Phyllis John, uffiċjal fih dan l-uffiċċju tar-regolatur stess, id-domanda għax-xiri tal-panelli li ma jiswewx solt jew tnejn hija waħda qawwija. Kena mal-2700 applikazzjoni u għalhekk aħna meta rajna li baqgħet id-demanda u biex ma ddiżappuntaw il-ħadd, aħna allura tlabna l-permess u ġew allokati 2 miljuni oħra li bej wieħed u ieħor għandna allokazzjoni ta' madwar 900 applikazzjoni oħra. Tajjeb, u din jistgħu japplikaw għalija online permezz tal-website tagħna li hija www.rews.org.mt. Jidħlu fil-heading tal-schemes, ġifieri, u minn hemmhekk jidħlu fuq information to customers. L-iskema tal-Gvern għax-xiri ta' pannelli fotovoltaiċi tinkludi sussidju ta' massimu ta' 50% li jfisser min jilħaq il-kriterji meħtieġa jista' jieħu sal-2300 euro f'sussidju. Fid-dawl li kull ma jmur l-iskemi favur l-ambjent qed jagħmlu iżjed sens għal poplu, l-Inġinier Mark Camilleri jsostni magħna li pajjiżna għandu miri ambjentali ambizzjużi x'jilħaq. Il-konsumatur qed jibbenefika qed jieħu feed-in tarif ta' 16 cents 5 għal 6 snin. Bażikament ukoll Malta għandha obbligu li nilħu ċertu targets fosthom li hija 10% ta' renewable energy sa 2020. Bekk bl-investiment tal-konsumatur ukoll qed jgħin il-Malta biex jilħaq it-targets li għandna bżonn nilħu sal-2020. Il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Konrad Mizzi fisser kif din hija biss waħda minn diversi miżuri tal-Gvern maħsuba biex dawn il-miri jintlaħqu. Oħrajn huma l-ġenerazzjoni tal-elettriku b'sorsi li jniġsu inqas.